Ezistiaj nifirħu magħkom. Hija l-ġurnata sabiħa ta' ħajjitkom, Judith u Keith, u nitolbu ħalli l-mulej jibqa' jbierek l-imħabba tagħkom. Jiena Keith niħulilek Judith b'marti u nwiegħdek li nżomm ruħi fidil lejk fir-riss fit-tajjeb u l-ħażin, fil-martu fis-saħħa u li nħobbok u li nrispettak tul ħajti kollha. Judith, dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lejk fi isem il-Missier u tal-Ibn u l-Ispiritu Santo. Jiena Judith niħulilek li żewġi u nwiegħdek li nżomm ruħi fidila lejk fir-risq tajjeb u l-ħażin, fil-martu fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. U dan iċ-ċurkett bħala sinjal ta' mħabti u tal-fedeltà tiegħi lejk fis-sem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santo. Hija l-ġurnata sabiħa ta' ħajjitkom, Judith u Keith, u nitolbu ħalli l-mulej jibqa' jbierek l-imħabba tagħkom. I'd like to thank everyone for attending, and second of all, I'd like to thank my, well, new wife for putting up with me.